Isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Amen. Kemm nixtieq li ninvistak u Ġesu sagramentat f'kull altar fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Kemm nixtieq illi l-lub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jaħalfux biex tanqlub lilek kontati. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Imma għaliex għal waħda tajtni kollha lilek innatija bħala vittma ta' imħabba tant għalihom kamalija. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu qatla tinsieli fidu tama kat-talfija u bin-nar tal-imħabba mlieni. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Kif Santu. kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħek, xerred dejjem il-barka tiegħek, u li tibqa' dejjem miegħek. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Kif Santu. kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Skont il-fema tal-Papa u tal-isfijiet tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema ikda fl-ard. Oħna ta' kull-jum għatina l-lum għafrina d-dumidna palma nafr minnu ħati għali. Għaddaħalniex fit-drejb t-islam Sema għalik Marija, bil-grazzi mimnija l-murejnija, kimber kinti fost il-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Alla tana, isma tal-tana, eħlesjenna u jqaf mana. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santisma uri l-inti jom, għalik isma tal-tana, takwir talina ridik u umlina bħalna. O Ġesu għafrina d-nubitna, ħarisna minn nar tal-fem. Kull ġenna l-arweħ l-aktar dawk li aktar l-żudniet. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misterju tal-fer, meta l-Arġu Gabriele ħabbar Sidna Marija li kellha ssir omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi salnatek kull tritient kif fis-sema hekk da fl-art. Isliemanik Marija bil-grazza memlija l-munajmija, kimbirk inti fost n-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isliemanik Marija bil-grazza memlija l-munajmija, kimbirk inti fost n-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isliemanik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isliemanik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isliemanik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isliemanik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isliemanik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isliemanik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isliemanik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Isliemanik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu.
Marija Santissima uri l-inti jomna, għalik ismat tal-tana, dak li twilet għarina rritik kum li bħalna, u Ġesu għafrina nubietna, ħarisna minnar tal-infern. Kull ġenna l-rweħ kolla l-aktar dawra u l-aktar għandhom bżon tal-ħnijatija. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misterju tal-fer, meta Sidna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta, missierna. Ħobżna ta' kuljum matina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafrin minnu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrejb iżda ħlisna mid-DNA. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sijat tal-mewt tagħna. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sijat tal-mewt tagħna. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sijat tal-mewt tagħna. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sijat tal-mewt tagħna. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sijat tal-mewt tagħna. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sijat tal-mewt tagħna. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sijat tal-mewt tagħna. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sijat tal-mewt tagħna. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sijat tal-mewt tagħna. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn issa u fis-sijat tal-mewt tagħna minn glorja. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima uri l-inti jomna, għalik ismat tal-tana, dak li twilet għalina rridik kum li bħalna, u Ġesu għafrina d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-rweħ kollha, speċi dawk li aktar għandhom l-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misterju tal-fer, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi santnatek kull ritien kif fis-sama hekk fl-ard. Nislima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbir kinti fost nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nislima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbir kinti fost nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nislima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbir kinti fost nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nislima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbir kinti fost nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nislima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbir kinti fost nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nislima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbir kinti fost nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
تسليم عليك مريا بالجراتس انت مملية المنايمية كمبيرك انت فوس النساء مبيرك الفروت تلجوفتياك جسر تسليم عليك مريا بالجراتس انت مملية المنايمية كمبيرك انت فوس النساء مبيرك الفروت تلجوفتياك جسر تسليم عليك مريا بالجراتس انت مملية المنايمية كمبيرك انت فوس النساء مبيرك الفروت تلجوفتياك جسر تسليم عليك مريا بالجراتس انت مملية المنايمية كمبيرك انت فوس النساء مبيرك الفروت تلجوفتياك جسر Gloria للمسير لللبن وللسبيرتو سانتو Maria Santissima Ure انت يومنا عليك اسم التلتانا ذاك الجويلة ترينا ريدك ومني دمحانا وجسوا فينا نبيتنا هرسنا من نار تنفع كل جنة الروح كلها الأكثر داك الأكثر عنده تيجول تياتيا نكونسيدراو نكونتبلاو في رب مستيرو تلفع متى سيدنا ماريا وجوزيبي برزنتاو البنم جسوا في التمبيو بالسيرنا خبزنا كل يوم متينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بالمنافر من وهاتي علينا لا تدخلنيش في التجريب بس دهلسنا من الدين يا أمي قديسة مريا أم الله اطلب علينا من بين السوفسيات الموتى نم قديسة مريا أم الله اطلب علينا من بين السوفسيات الموتى نم قديسة مريا أم الله اطلب علينا من بين السوفسيات الموتى نم قديسة مريا أم الله اطلب علينا من بين السوفسيات الموتى نم قديسة مريا أم الله اطلب علينا من بين السوفسيات الموتى نم قديسة مريا أم الله اطلب علينا من بين السوفسيات الموتى نم قديسة مريا أم الله اطلب علينا من بين السوفسيات الموتى نم قديسة مريا أم الله اطلب علينا من بين السوفسيات الموتى نم قديسة مريا أم الله اطلب علينا من بين السوفسيات الموتى نم قديسة مريا أم الله اطلب علينا من بين السوفسيات الموتى نم جلوريا كيف كم البدو السوديم ويبقى الديم تديم أمن مريا سانتسما أورل انت يومنا عليك اسمها تلتانا ويلت علينا ريوري تقوم لنا بحالنا وجزغ فينا نبيتنا هرسنا من نار تنفع كل جنة الروح كلها الأكثر دلاك الأكثر أمزون تيجوت نيراتيا نكونسيدراو نكونتبلاو في الخمس مستير وتلفع متى سيدنا ماريا وجوزيبي تلفهم الجسو ورت للتيم سابوه في التمبيو الدسبوتا مدتوري مسيرنا لي انت في السماويت يتقدس اسمك تجي صنعتك يكون لترتينك في السماء اقدفلات يسلمنيك مريا بالجراتس المملية الملايمية كمبيرك انت فوس النساء مبيرك الفروت تلجوفتياك جسو
Eslimanik Maria bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirk inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Eslimanik Maria bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirk inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Eslimanik Maria bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirk inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Eslimanik Maria bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirk inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Eslimanik Maria bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirk inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Eslimanik Maria bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirk inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Eslimanik Maria bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirk inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Eslimanik Maria bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirk inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Eslimanik Maria bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirk inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Maria Santissima urrelenti omna għalik ismat tal-tal, twilet għalina rritik u umni la-pan, o Ġesu għafna l-dubietna, ħarisna minn-nar tal-infern, u l-ġelna r-rebeħ kolla l-speċi dak li aktar għannu jġoċni għatijak. Salve Regina, stijam għalik sultan, intaħnina ħajja ħlawa ta' matan. Nedu, aħna li nibku nolfu f'dan l-wiet tal-mu, ejjem mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turfnament il-Ġesu. Frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija, tlob għalina qaddisa o Alla. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi żarnatek kull irrid kif is-sema hekk da fl-art. Eslimanik Maria bil-grazzja mimlija l-mulajmija kimbirk inti fost in-nisa mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Niftakru fuq l-irbeħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistreħ ta' dejja. Jistriħu ma fil-paċi, mulej ħnina. Kristu ħnina, mulej ħnina. Kristu isma, Kristu il-qattal tana, s-sira eternalla, Ibn Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Santu Alla, kreta mqazza l-wieħed, imqazza Marija, mqazza Alla, imqazza l-Verġi tal-Verġi, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-ħniena, Om tal-Grazzja Alla, Om tal-Tama, Om tal-Parret Tajjeb. Verġni kollok għaql, Verġni kollok seta, Verġni kollok nina, Verġni dejjem marbuta mal, Mera tal-Qdusija, Ron tal-Erf, Bidu tal-Fertana, Amara tal-Espiritu Sant, Amara ta' kull grazzja, Amara ta' kull tieba, Warda mistika, Tori ta' David, Tori tal-Avorju, Dar ta' Deb, Arka ta' Rab ta' ġdida, Bib ta' Sema, Kewba ta' Folodu,
saħħa tal-morda, kien tal-mitinbin, farax tal-mnikti, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, tana tal-patriarki, tana tal-profeti, tana tal-apostli, tana tal-marri, tana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minn għajla ewwel taba', sultana mtella fis-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, tana tal-paċi, għaruf talla li tneħħi n-nubijiet tad-dinja, għaruf talla li tneħħi n-nubijiet tad-dinja, għaruf talla li tneħħi n-nubijiet tad-dinja, itlab għalina qaddisa Omma. Nitolbu Omulejn li jogħġbok isseħħilna f'dan il-post qaddis li minnu semmajt il-leħen ta' Ommok Marija l-Karmli Grima l-Franġesk Portelli u bl-interċessjoni tal-Verġni Marija mtella s-sema minn dak iż-żmien bqajt ix-xerra ta' kbir ta' grazzi fuqna għatina qalb safja u twajba biex immexxija mill-kmandamenti tiegħek li tagħmlu nħobbu lilek fuq kollox irħutna bħalna nfusna sakemm ġurnata waħda niġu dawk fil-ġenna bi Kristus Siedna. Tletu Marijiet il-Madonna bġeħet li t-tiem il-ġisem tagħha dan fil-qabar. Ix-xewqa tal-Madonna tapinu lill-Karmli Grima. Is-slima lik Marija bil-grazzi mimrija l-mulejmiek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Is-slima lik Marija bil-grazzi mimrija l-mulejmiek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Is-slima lik Marija bil-grazzi mimrija l-mulejmiek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlanna grazzi noħorġu minnha mingħajr ħtija. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nejdu flimkien ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu,
Imbierek id-dem mażis tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-altar. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierka l-Bira Alla Marija Santisma. Imbierka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Għal-benefatturi ħajlu mejtin ta' dan is-santwarju. Nissiena li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejnija, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu dejjem fil-paċi. U kelmet il-mulej jiddum għalejjem. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu.
ċelebrant tal-Quddisa u Monsignor Carmelo Refalo. tieħdu r-ruħ bat nagħmel dini imħabti skont il-wedi. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Mal-Knisja kollha nar l-erba bdejna il-mixja tal-40 jum. Baxxejna rasna u rċevejna l-irmiet. Smajna l-kelma indem u emmen fi bxara tajba. Jew smajna wkoll ftakar li trab kont u trab terġa' ssir. Illum l-ewwel ħadd ta' Randan ħanaddu ma' Ġesu li ġie tentat, ġie pruvat. Jiġifieri il-preżenza tax-Xitan. Hemm kif dak kollu li għadda minnu Ġesu, imma bil-qawwa tal-kelma talla Ġesu rebaħ. Ejjew nagħtu bidu għal dil-Qudiesa, nidħlu fina nfusna u nitolbu maħfra minn dnubietna. Int salvazzjoni ta' min jittama fik mulej ħnina. Int it-tama ta' min imut fidejk Kristu ħnina. Int lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Eħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Issa f'dawn il-ħdud ta' Randan ma ngħidux il-glorja. Sa ma ngħiduha fil-lejl, inkantawha fil-lejl, qaddis ta' lejt, nar sibti lejt. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatina li nifmu il-misteri ta' Kristu. U l-bħajja xierqa li aħna ngħixu inkunu nistgħu niksbu l-frott tas-salvazzjoni bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktib tal-Ġenesi. Il-mulej Alla sawwar il-bniedem mit-trab tal-art u nifaħlu f'imnifsejh il-ħajja. U l-bniedem sar ħlejqa ħajja. U l-mulej Alla ħawwel ġnien fl-Eden, in-naħa tal-Vant. U qiegħed hemm il-bniedem li kien sawwar. U l-mulej Alla nibbet mill-art is-siġar kollha li jpaxxu l-għajn u bnina għall-ikel. U s-siġra tal-ħajja f'nofs il-ġnien u s-siġra ta' tarif it-tajjeb u l-ħażin. Is-serb kien l-aktar wieħed li jilħaqlu fost l-annimali selvaġġi kollha li kien għamel il-mulej Alla. U qal il-mara tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien. U l-mara wieġbet lis-serb mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu nieklu. Imma mill-frott li hemm f'nofs il-ġnien Alla qalilna la tiklux minnu u lanqas għandkom tmissuh inkella tmutu. U s-serb qal il-mara
le żgur ma tmutux, imma Alla jaf li dakinhar li tieklu minnu jinfetħu għajnejkom u jsiru bħala Allat li jafu t-tajjeb u l-ħażin. U l-mara rat li s-siġra kienet tajba għall-ikel u tiġbdek fil-għajn. U s-siġra tħajrek biex tikseb id-den. U ħadet mill-frott u kielet. Imbagħad tat ukoll il-żewġa li kien magħha u kiel. U nfetħu għajnejhom it-tnejn u ntebħu li kienu għerja. U ħitu weraq tat-tin u għamlu isħma. Il-kelma tal-mulej. Ħen għalina mulej għaliex ġdibna. Ikollok ħnina minni o Alla fi tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassa l-ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi. Ħen għalina Alla. Għax jien narafhom ħtijieti. Id-dnub tiegħi dejjem qudiemi, kontrik biss jien għadnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Oħloq fija qalb safi o Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix mu qudiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Rod li rena ta' salvazzjoni tiegħek u bi spiritu qalbin wettaqni. Iftaħ li xoftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawlo Apostoli Romani. Ħuti. Kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Għax jekk minħabba l-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt permezz ta' dak il-wieħed, aktar u aktar dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja għati saltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Mela, kif bil-ħtija ta' wieħed waħdu waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha, hekk ukoll bl-opri tal-ġustizzja ta' wieħed waslet lill-bnedmin kollha il-ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax kif bid-diżobbedjenza ta' bniedem wieħed, il-ħafna saru midinbin. Hekk ukoll bl-ubbidjenza ta' wieħed, il-ħafna isiru ġusti. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Inkantaw flimkien. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħal il-Ġesu fid-deżert biex ix-xitan iġarbu. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl u fl-aħħar ħadu l-ġuħ. Resaq it-tentatur u qallu: jekk int bin Alla, ordna li dal-ġebel isir ħobs. Iżda Ġesu wieġbu: hemm miktub, mhux bil-ħobs biss jgħix il-bniedem, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fuq belt imqazza, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk int bin Alla,
inxteħet għal isfel għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom jieħdu ħsiebek fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbatx riġlek ma' xi ġebla. Qallu Ġesu, hemm miktub ukoll iġġarrabx lil mulej Alla tiegħek. Għal darb'oħra ix-xitan ħadu fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja bil-glorja tagħhom u qallu: dawn ara kollha nagħtihom lilek jekk int tinxtaħed tadurani. Imbagħad qallu Ġesu: itlaq xitan. Għax hemm miktub li l-mulej Alla tiegħek biss tadura u lilu biss taqdi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bdejna din il-mixja prezzjuża. 40 ġurnata jgħaddu f'kemm inni ngħidlek u nsibu ruħna malejt imqaddes u l-ġimgħa tal-passjoni ta' Ġesu u biex jgħinuna l-isqfijiet ta' Għawdex u ta' Malta u Għawdex tawna ittra prezzjuża u semmewha hekk sejħa għall-imħabba ġeneruża. Hija l-ittra pastorali tal-2026 fir-Randan. Eżis ħutna fi Kristu. Ir-Randan huwa żmien ta' konverżjoni, żmien li fih il-Knisja biħlewwa b'ċarezza tenna biex ma nibqgħux inħarsu biss lejn anfusna, imma tistedinna biex inħallu lil Alla jdawwa lil qalbna u hekk nintebħu bil-bżonnijiet tal-oħrajn. Permezz tas-sawm, tat-talb, tal-karità, nerġgħu nitalmu l-imħabba dejjem imħabba li titlob sagrifiċċju. Tkun dixxiplu, jiġifieri timxi b'mod awtentiku wara Ġesu fl-imħabba, meta inti tkun don ta' mħabba, solidarjetà għall-oħrajn. F'dan iż-żmien li nimxu ma' Kristu lejn is-salib, aħna msejħa biex nirriflettu ftit fuq ħajjitna bħal dik ta' Kristu fuq is-salib. Tista' tkun għajn għalina ta' ħajja ġdida imma mhux għalina biss, imma wkoll għall-oħrajn. Illum diversi ċittadini li batu minn mart serju li jfaqqar il-kwalità ta' ħajjithom. Ħafna minnhom qed jistennew bosta drabi għal snin sħaħ il-possibilità li jgħixu mill-ġdid permezz tat trappjant tal-organi. Ħafna nies qed jistennew li jgħixu mill-ġdid billi jsirilhom trappjant tal-organi. Wara kull isem fuq din il-lista tal-istennija hemm wiċċ uman, hemm familja, hemm storja ta' tama, ħirġa mill-ħajja u s-solidarjetà lejn l-oħrajn. Bħala rajja jgħidulna l-isqfijiet fil-bidu ta' dan ir-Randan nixtiequ nirriflettu flimkien magħkom fid-dawl ta' twemmin nisrani tagħna dwar il-ġest sabiħ u nobli favur il-ħajja. Ħajja li tagħti b'ġenerożità u imħabba organu lil xi ħadd, mhux biss sabiex issalva ħajja, iżda wkoll biex ittejjeb kwalità ta' ħajja lil min jirċevija. Din ir-riflessjoni qed nofruha biex tgħin il-formazzjoni tal-kuxjenza, tneħħi l-biża', tinkoraġġixxi disċerniment ġenerus u frott it-talb imsejjes fuq rispett sħiħ lejn id-dinjità ta' kull bniedem. L-ewwel li rridu nifhmu illi l-bniedem minnu nnifsu huwa rigal ta' Alla. Il-bniedem huwa rigal ta' Alla. Aħna nemmnu li kull bniedem aħna maħluqin xbija tal-Alla kif smajna fil-Ġenesi. Ġisimna, il-ġisem tagħna, mhux sempliċement strument bioloġiku, imma parti essenzjali dwar aħna minn aħna.
permezz ta' ġisimna aħna nħobbu naqdu l-oħrajn, insofru u nagħtu glorja lill-Alla, għalhekk il-Knisja tħares lejn il-ġisem uman b'qima kbira, kemm fil-ħajja u mhux biss, imma anke wara l-mewt. Id-donazzjoni tal-organi għandha dejjem tiftijem fih dan dar rispett profond lejn l-għaqda tal-ġisem mar-ruħ. Lejn l-għaqda tal-ġisem mar-ruħ. Qatt m'għandha tkun kwistjoni ta' użu jew sfruttament tal-ġisem, imma ta' għoża leħ bħala don fdat lilna minn Alla. Id-donazzjoni tal-organi bħala għatt ta' mħabba. Min diġà mniżżel fil-lista jew jixtieq jagħmel donazzjoni tal-att tal-organ bħala qatt ta' mħabba tal-organi tiegħu. Dan isir jgħidulna b'mod etiku u d-donazzjoni tal-organi tista' tkun espressjoni konkreta ta' solidarjetà għotja personali li tirrifletti wkoll id-don totali ta' Kristu li jagħmel l-għotja tiegħu innifsu għal ħajja tiegħi u tiegħek, għal ħajja tad-dinja. Il-Knisja b'mod konsistenti tiddeskrivi d-donazzjoni tal-organi bħala, meta ngħidu donazzjoni ta' organi, att ġenwin ta' mħabba, jew bħala don ġenerus, moti għal ġitta ħaddieħor. Dad-don ma jnaqqasx id-dinjità ta' min jagħtih, għal kuntrarju, jikxef il-verità l-aktar profonda tal-ħajja umana li aħna maħluqin għal komunjoni jew għall-imħabba ta' bejnietna. Għad-donaturi ħajjin, dil-ġenerożità qatt m'għandha tpoġġi il-ħajja tagħhom jew il-funzjonijiet essenzjali tal-ġisem f'periklu serju meta d-donatur għadu ħaj. Għad-donaturi li jkunu mietu, id-don tal-organi jista' jippermetti li l-ħajja tkompli tifjorixxi anke quddiem il-mewt u t-telfa tinbidel f'tama u ġenerożità. Issa hawnhekk ħajtuna l-pedament etiku. Aħna nemmnu f'dan, nemmnu kemm huwa għad kbir ta' karità, issa ħajtuna ftit punti li huma l-pedament ta' min jagħti l-organi u min jirċievi. Il-Knisja tappoġġja d-donazzjoni tal-organi meta din issir fuq pedamenti etiċi, ċari b'salvagwardja morali sod. Id-donazzjoni tal-organi wara l-mewt kemm fuq kriterju neuroloġiku, jiġifieri meta l-moħħ kollu ma jibqax jiffunzjona, kif ukoll fuq kriterju ċirkulatorju, jiġifieri meta ngħidu ċirkulatorju meta l-qalb ma tibqax tiffunzjona. Hija qatt nobbli ta' mertu kbir meta wieħed josserva dawn il-kundizzjonijiet. Hawnhekk jagħtuna 5 conditions. L-ewwel, il-kunsens liberu u infurmat u essenzjali. Jien irid inkun liberu u infurmat. Id-donazzjoni tal-organi trid dejjem tkun volontarja, qatt m'għandha ssir taħt pressjoni kemm diretta u indiretta. Number 1. 2. Iċ-ċertezza tal-mewt trid tkun stabilita b'mod rigorus qabel ma jitneħħew l-organi. Il-mewt qatt m'għandha tiġi kkawżata jew b'xi mod maġla bil-għan li jinkisbu l-organi. It-tielet, għandu jkun hemm separazzjoni ċara bejn it-tim mediku li jikkura l-pazjent u t-tobba ta' trappjant sabiex bekk jiġu salvagwardjati l-integrità tal-kura sħiħa li għandha tingħata lil pazjent sal-mewt sakemm din il-ħajja hija ta' benefiċċju. Ir-raba', id-dinjità tad-donatur trid tiġi rispettata. Il-ġisem tal-mejjed għandu jiġi trattat b'riverenza u r-riti funebri għal-funeral għandhom jiġu mħarsa. L-aħħar, l-ebda forma ta' kummerċjalizzazzjoni mi etikament aċċettabbli. L-organi umani qatt m'għandhom jinbijew jew jinxtraw
kull forma ta' kummerċjalizzazzjoni tal-ġisem jew ta' parti minnu tmur kontra d-dinjità umana. Il-ġisem u l-organi tiegħu għandhom jibqgħu fil-loġika tad-don mhux għall-iskambju tas-suq. Fimtuha? Nindirizzaw il-biża' u n-nuqqas tal-ftehim, issa qed jgħidulna. Xi persuni jesprimu tħassib u wieħed jifhem da tħassib, biża' ta' abbuż, inċertezza dwar definizzjoni medika tal-mewt, skumdita quddiem l-idea tad-denozzjoni tal-ġisem wara l-mewt, da tħassib wieħed għandu jindirizzah bid-dialogu onest u trasparenti. Inħeġġukom tfittxu informazzjoni medika, etika, affidabbli. Titkellmu ma' professjonisti fil-qasam tas-saħħa li jirrispettaw il-fażi tal-ħajja umana f'kull stadju. Il-Knisja tistieden li kull persuna tieħu deċiżjoni fil-kuxjenza tagħha wara informazzjoni sħiħa u mbagħad riflessjoni serja u talb. Stedina pastorali lill-familji qed jgħidulna r-rajja spiritwali tagħna. Il-familji għandhom ir-rwol kruċjali fid-deċiżjonijiet dwar donazzjoni tal-organi. Inħeġġu l-membri tal-familja jitkellmu b'mod miftuħ bejnietom dwar ix-xewqat, il-valuri tagħhom. Dawn id-diskussjonijiet għalkemm diffiċli jistgħu jkunu għatt ta' mħabba li ġib ċarezza u paċi f'mumenti meta l-bniedem jista' jkun vulnerabilità kbira. Ħajkunu l-familji tagħna postijiet fejn il-Vanġelu tal-ħajja nistgħu ngħixuh jitħabbar, fejn il-ġenerożità titrawwem, fejn is-solidarjetà twarrat u fejn it-tbatija ssib kompassjoni. Tama mibnija fuq il-qawmien mill-mewt. Hemmhekk kollox għax il-mewt mhix full stop. Aħna l-insara nemmnu li l-mewt mhix it-tmiem. Il-fidi tagħna fil-qawmien mill-imwiet tiggarantilna li bis-saħħa ta' Kristu rxoxt il-ġisem qal kemm jerġa' lura għat-trapp u msejjaħ għall-glorja. Id-donazzjoni tal-organi ma tmurx kontra din it-tama. Għall-kuntrarju, tista' ssir xhieda ħarija ta' fidi fil-ħajja li hija aktar b'saħħitha mill-mewt. Meta wieħed jagħti parti minn innifsu biex ħadd ieħor jgħix, id-donatur jieħu sehem fil-misteru paskwali ta' Kristu fejn il-mewt tagħti spazju għal ħajja. Issa jikkwotaw vers mill-Vanġelu, l-istorja tas-Samaritan it-tajjeb u ħajjistednuna. Mur u għamel hekk int ukoll. Fil-parabola tas-Samaritan it-tajjeb Ġesu jirrakkonta bħala tweġiba l-mistoqsija ta' għaref fil-liġi dwar min hu l-proxmu tiegħu. Ir-raġel jaraf sewwa li s-Samaritan kien il-proxmu għax wera ħnina miegħu u Ġesu jgħidlu mur, għamel hekk intu wkoll u bekk jenfasizza l-imħabba attiva u kompassjoni li hija kompassjoni fil-prattika. Eżis ħuti. Aħna inħarsu lejn id-donazzjoni tal-organi bħala triq ta' dixxipulat nisrani. Triq immarkata mill-imħabba, mill-kompassjoni, mis-solidarjetà, mir-responsabilità, mir-rispett profond lejn il-ħajja. Ninkoraġġukom biex tkunu Samaritani tajba billi tniżlu isimkom, tirreġistraw bħala donaturi tal-organi. Inħeġġukom titolbu, tirriflettu, tfittxu gwida, fiduċja li l-Ispirtu Santu jdawwal kuxjenza sinċira tagħkom. Jalla l-mulej li huwa dak li jagħtu kull don tajjeb, ibirek lil dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Isaħħaħ l-isforzi ta' dawk kollha li jaħdmu biex jippromovu d-donazzjoni tal-organi bħala qatt ta' solidarjetà ġeneruża. Jalla ifarraġ lil dawk li jibatu u jqanqal fi qlubna impenn imġeddet lejn il-ħajja tal-Vanġelu. Natukom barka pastorali b'din littra li ġiet miktuba fil-11 ta' frar, jiġifieri it-tifkira liturġika tal-ewwel dera tal-Madonna ġewwa Lourdes jum il-Morda. Charles J. Xikluna, Joseph Gallia Kurmi, Anton Teuma tal-bidu l-Arċisqof u Joseph Gallia Kurmi l-Isqof Awżiljarju ta' Malta, Anton Teuma Isqof ta' Għawdex. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox.
ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħa il-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Inresqu issa lil-mulej l-intenzjonijiet u t-talb tagħna. Ngħidu flimkien, kun mulej id-dawl tagħna, kun mulej. Għall-Knisja għalina biex nilqgħu din il-kelma u tkun tassew melħ tal-art u dawl tad-dinja. Nitolbu kun mulej. Nitolbu biex din il-kelma tar-raja spiritwali tagħna għad-donaturi tal-organi, għal dawk li qed jistennew trappjant, għal qasam mediku professjonali, hekk biex dan messaġġ li waslilna fil-bidu tar-Randan isib lilna Samaritani tajba ta' żmienna. Nitolbu. Qed nitlob b'suffraġġju tal-eżistana mejtin, dawk li tilfu l xi ħadd ta' għażiż. Nitolbu għal benefatturi mejtin ta' das-santwarju, l-mejtin tagħkom, għal Carmena Karwana, illum 55 anniversarju minn mewta, għal dawk li tilfu ħajjithom f'inċidenti ta' traffiku, għal dawk li daħlu fil-mistrieħ biex tagħtihom il-premju ta' dejjem fil-ġenna. Nitolbu għalina biex ma nibnux ir-reliġjon tagħna fuq formaliżmi bla ħajja, imma impenn serju kif urewna fil-prattika il-Vanġelu u l-isqfijiet tagħna. Nitolbu kun mulej id-dawl tagħna. Nitlob għal min għamel operazzjoni, waħda li tkun dejjem magħna hawnhekk, saċerdot li għamel operazzjoni serja. Nitlob għal min ġie hawnhekk illum jitlob. Nitlob għalik li qed tirringrazzja l-Alla. Ekku nitolbu għal xulxin. Inti li qed issegwina mid-dar, qed niftakru fik. Naf li tkun magħna. U forsi tgħid kulħadd insieni. Ejjew hawnhekk niġbru t-talb tagħna minn idejn Marija, l-om tagħna fis-santwarju ta' Pinu u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina nitinni issa. Jekk joġobkom, hekk infakkarkom, ħudu l-karti tal-kant, ħankantaw mal-organista, imexxina, kull santwarju li mmur, kulħadd ikanta. Aħna hawnhekk għadna rridu nidraw ftit iktar. Fis-santwarju tal-Madonna, il-kant għandu jkun it-talba l-kbira. Ukoll hemm saċerdot disponibbli għall-qrar. kolni kemm jien u li bidejja
mulejja tiegħek kolni itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier li jista' kollox. Għamel mulej li niġġeddu f'ħajjitna, nofru kif jixraq da s-sagrifiċċju, ħalli bih nġeddu l-bidu ta' da żmien qaddis li lilna qed iħejjina għal misteru tal-għid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfo qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Huwa l-40 jum iċċaħħad mill-iket tal-art biex bis-sawm tiegħu iqaddes l-għamla tat-takkis tagħna. Bir-rebħ tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna inwarbu l-ħmira tal-ħażen. Bekk iseħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-għid f'dil ħajja sa ma naslu nieħdu sema għal dejjem fl-ikla tal-għid fis-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin intennulek l-innu ta' tifħir u bla eda ngħidu qaddis. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata u mir-raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Issa ħanwieġbu bil-formula tar-randan, jiġifieri salvana jint. Dan hu il-misteru tal-fidi, salvana jint. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, l-Isqof tan Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Tolbu għall-benefatturi Leżistana Mejtin, Carmen Karwana, Vicky Said, Joey Kutajjar, Giuseppe Karwana, dawk li mietu hekk dawn l-aħħar ġranet. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebr tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk
Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazzom, Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Santa Bernadette u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta tankwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim, il-għaqda li inti trid fih li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxejn. Flimkien, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu għamel li ditqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien il-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. U lej, mistoqlix titol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma Corpus.
Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk, għax b'salibek. Nitolbu, taqarbinna mulej blikel tas-sema, fih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li niklu lil dak li ju tassew il-ħobs ħaj u li nejxu ta' bilħaq b'kull kelma li toħroġ minn fommok bi Kristu Sidna. Ftit avviżi żgħar hekk wara ħanejdu 3 Ave Marijiet tindunaw bir-responsabilità kbira meta n-nies jgħidulna itolbu għalina x'in tkunu ħdej il-Madonna. U għalhekk wara l-Quddisa ngħidu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna l-Karnigrima. Min jkun jixtieq minkom imbagħad tistgħu tidħlu fil-kappella. Nagħmlu ftit mumenti ta' talb hemmhekk propju f'dak il-post fejn il-Madonna semmet il-leħen tagħha. Wara kif qed nagħmlu kull flaxija ikun hawn il-Via Sagra. Il-Via Sagra wkoll issir għada jekk it-temp ikun jippermetti kull nhar ta' Ħadd nitilgħu fuq l-olja ta' Ammar, flimkien miegħi fit-3 ta' wara nofsinhar. Jekk ikun il-maltemp nagħmlu kollox fis-santwarju. Dejjem kull nhar ta' Ħadd hawnhekk ikun hawn il-Via Sagra. Jekk it-temp ikun jippermetti, naf li ħafna minnkom tkunu tixtiequ xi darba titilgħu l-olja ta' Ammar ikun il-Ħadd fit-3 ta' wara nofsinhar. Ftit affarijiet oħra nixtieq ngħidilkom, it-tnejn se jkun hawn ċenakolo Madonna ta' Pinu, dal-avvis imur iktar għal dawk li huma involuti, u allura hemm diversi laqat f'dan il-jum kull aħħar 2 tax-xahar fid-diversi setturi, anke il-ħaddiema li jaħdmu hawnhekk ikollhom qudiesa fil-11:15 ta' filgħodu. Niltaqgħu s-saċerdoti, niltaqgħu reliġjużi u anke xi nies li jgħinu biex is-santwarju nagħmluh kemm jista' jkun post mill-iktar spiritwali u għażiż. Żewġ pellegrinaġġi min jixtieq jiġi. Se mmorru Lourdes, mis-Santwarju ta' Pinu għal Lourdes, da se jkun f'Settembru, u issa minn hawn ftit ieħor il-ġimgħa 13 jiena se nkun inqaddes għal festa tar-Redentur ġewwa l-Isla filgħodu u d-disa b'talba l-fejqan. Dawk li qed tisimgħuni mid-dar, jekk xi ħadd minnkom minn Malta jrid jiġi, fl-10 ta' filgħodu nibdew, ħasbu ftit kmieni. Dawk li ġejjin minn Għawdex, it-trasport jitlaq minn Tapinu inkitbu fis-sagristija. Il-mulej magħkom, jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbira kull frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Slima liko, Verġni mqazza, int li dert lil Bernardina, ġewwa l-grotta min ta' Lourdes biex imħabtek hemm turina. Vuċi waħda flimkien, Ave